Riformi fil-qasam tal-ippjanar se jkomplu dan kien il-messaġġ li ħareġ waqt is-seduta parlamentari li diskutiet l-estimi finanzjari għall-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar b'rabta mal-Budget 2024. Fid-diskors li għamel f'din is-seduta, il-Ministru responsabbli Stefan Zrinzu Zoppardi innota kif l-aħħar 12-il xahar saru riformi kbar f'dan il-qasam u li mistennija jkomplu jissaħħu fis-snin li ġejjin. Hawn innota s-suċċess li bih qed jitħaddem il-liċenzjar tal-kuntratturi li beħal fis-seħħa aktar kmieni din is-sena u li sa Ottubru f'pajjiżna kien hawn ftit anqas minn 3,800 kuntrattur reġistrat. U fakkar ukoll kif ma' design fil-mija tal-proposti tar-rapport Quintano qegħdin jitħadmu. Dan fil-waqt li l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA, kompli tgawdi mir-riżorsi meħtieġa biex tkompli għaddejja bil-ħidma. Il-Ministru Zrinzu Zoppardi star ukoll kif fil-ġejjieni is-setatu r-riżorsi tal-Awtorità ukoll se jkomplu jitwessaw. Aħna verament nemnu illi dan is-settur jixraqlu illi kompli jimxi l quddiem. U flimkien mal-gvern li qed imexxi bid-deċiżjonijiet u mhux li nibqgħu niddiskutu mali niddeċidu nimxu l-quddiem, anka l-industrija qiegħda tifhem. Anka l-operaturi qegħdin jifhmu illi żmien ta' bidliet importanti wasal. Il-Ministru Zrinzu Zoppardi kontrasta din il-ħidma mal-aġir tal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista li kienet tieħu snin biex tgħaddi l-liġi mill-Parlament rigward dan il-qasam. Dwar id-Dipartiment ta' Xogħlijiet Pubbliċi il-Ministru Zrinzu Zoppardi sostna kif dan qed iservi ta' spalla wkoll għall-Kunsilli Lokali e kif apparti x-xogħol tad-Dipartiment, il-ħaddiema qed jgħinu wkoll f'dak li kollhom bżonn il-Kunsilli Lokali madwar il-pajjiż kollu. Id-Deputat Laburista Edward Zammit Lewis tkellem dwar il-frott li qed inħallu l-inċentivi fiskali ta' żvilupp f'żoni ta' konservazzjoni urbana magħrufa bħala UCA. Kemm inċentiv importanti biex diġa bdejt nara ċerta proprjetajiet li qed jagħmlu iktar qalb l-antik. Id-Deputat Laburista Reha Bela tkellem dwar l-importanza li jingħata aktar taħriġ u informazzjoni f'dan il-qasam. Ma nistax ma nsemmix il-bżonn ta' taħriġ u informazzjoni li twassal aktar għal sostenibilità f'din l-industrija. Il-kostruzzjoni ambjentali, l-użu aktar ta' materjal riċiklat. Fl-ħarnet indirizzat ukoll il-Parlament, id-Deputata Laburista Katja De Giovanni li appellat lil pubbliku biex jersaq il-qudiem u jkun parteċipi f'din ir-riforma li jimbarka fuqha pajjiżna fil-qasam tal-ippjanar. Intenni l-appell tiegħi sabiex kulħadd jieħu semma attiv f'din il-bidla tant u tant neċessarja għal pajjiżna. Persważa li bil-kontribut ta' kull wieħed u waħda minna ser naslu.